Il-Partit Nazzjonalista jinsab mal-Ukreni u għalhekk qed jappella biex il-gvern ta' Robert Abela jaqaf bih il-passaporti lir-Russi. Hekk tennew il-Viċi Kap għal-ħidma parlamentari David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, is-Segretarju Internazzjonali Veronika Perici Kalaxxone u l-kelliem għall-affarijiet barranin Karmi Fsud Bonnici waqt laqa li saret fid-dar ċentrali fl-imkien ma' grupp ta' Ukreni li jgħixu f'Malta, appell li qiegħed isir fid-dawl tal-gwerra li għaddejja fil-vant tal-Ewropa. Il-Partit Nazzjonista qal jom miftuħa diskussjoni biex jgħin il-poplu Ukren u għalhekk qed jissokta bit-taħdiet iżda fuq kollox b'appelli ċari. Matul il-laqgħa żewġ naħat qalu li Malta bħalissa għadha magħluqa r-refuġjati Ukreni imma miftuħa għal oligarki Russi u l-biljonari li jistgħu iħallsu biex natuhom passaport Ewropew. Il-Partit Nazzjonalistijat jappella biex il-Prim Ministru ta' pajjiżna ikun korrett għaliex il-Gvern Malti ma jistax jesprimi solidarjetà mal-Ukrajna u jibqa' jbeħ il-passaporti lir-Russi li ma nafuhomx.